Purċissjonijiet vari, visti u sawm, kliem sinonimi mal-ġumma kbira f'pajjiżna li jagħmlu parti kbira minn dawk li għandhom għal-qalbhom dan iż-żmien partikolari tas-sena, żmien li jfakkar fit-tbatija li kellu jgħaddi minnha Ġesu Kristu qabel mewtu mindu Pilatu ħaselidu kundanna ħal-mewt. Madankollu hekk kif ħafna huma familjari mal-mod ta' kif tiġi ċċelebrata din il-festa tant importanti fil-kalendarju tal-Knisja f'pajjiżna, forsi ninsew li pajjiżi oħrajn minn madwar id-dinja wkoll jiċċelebraw din il-festa bil-kbir. Ewlenija fosthom hija Ġerusalemm fil-post fejn Kristu kellu jitla l-Golgota u jġorr is-salib li mbagħad kellu jissalab fuqu. F'Ġerusalemm id-devoti ta' Kristu jimxu l-passi tiegħu sakemm jaslu fuq il-Golgota wara jkun hemm funeral fil-forma ta' proċessjoni fejn jitfakkar it-tfin ta' Ġesu. Fil-Vatikan li huwa ċentru tal-Kristjaneżmu fid-dinja, il-Papa jiċċelebra quddiesa u jmexxi ċerimonja ta' talb hekk kif jiġu mfakra s-seba' visti. Din hija magħrufa aħjar bħala l-Via Crucis. Din se tkun l-ewwel attività reliġjuża kbira f'Ruma mindu faqqet il-pandemija tal-COVID-19. Fil-fatt il-ġimgħa wara nofsinhar il-Kolossew għalaq il-bibien tiegħu għall-pubbliku biex isiru l-preparamenti meħtieġa. L-attività mistennija tibda fid-9:15 ta' filgħaxija. Intant fost oħrajn fil-Filippini bosta nies isawtu lilhom infushom sakemm iċarċar id-demm, uħud iġorru slaleb tqal tal-injam biex imbagħad jissalbu. Dan għalihom huwa ġest ta' penitenza u diversi jisostnu li wara dan l-att iħossuhom notfa mid-dnubiet. Fil-Ġamajka f'dan iż-żmien ta' sena, in-nies jaqbdu l-bajt jisseparaw l-isfar tal-bajda mill-abjad u qabel titla' x-xemx jitfgħu l-abjad ġota salma. Disin jibda jifforma lin-nies tal-lokal jemmnu li jiżvela kif se jtmut.